jien naqa u mhux nieħu pakkett, nieħu tnejn u naħbihom isni ħadd Mela taf li tagħmilha. Iva, imma kif tagħmel? Dik għalija għadni ġifieri. Very good question. Mela, l-ewwel net ftakar illi bħal meta inti waqajt meta kont tifla ma qalulekx, "Hey, għadek ġiżel ma tallimx timxi, ibqa' mal-art mela issa." Ara ma titlax minn hemm, le qalulek, tfal faru kompli minn the next thing, issa. Kieku x'nagħmel jien ħanajdlek ġiżel, jekk naf illi oġġett mal-immissu nibqa' dej, dak l-oġġett partikolari ma jidħolx id-dar. Ħalli nżommu for the special occasion, jew pereżempju ordnajtu minn ximkien, xtrajtu minn ximkien. Ma jġieli nkun sejra d-dar u nieqaf bil-karozza u nkun naf. Wieħed. Again, wieħed naf x'inhu dak il-pakket Anka naf li ma jena, u jraqax. tiġrili li wkoll. Naf, Tajjeb wis. naf, tiġrili li wkoll. Imma dak kulħadd għandu dik ix-xi ħaġa li hija tentazzjoni kbira. Il-weakness tiegħek. Jiena pereżempju Jiena l-spare l-hops. ribs. L-spare ribs iktar ma jkun. Laħam. Isma' il-ġimgħa fil-għaxija naħseb qed niftulhom iktar nafsi. U iwa ħanajd li kellu wasabi. Ħafna. U ma rridux nimbraw li kell, għax inkella. Għalfej, imma kif għattajib ħafna inti, jina vera toġobni anka kif titkellem u Grazzi. kif titprova u perswaza li bis-saħħa tiegħek kien ħafna Maltin. Napprezza, grazzi lilek. Persważissima. Allura tjamlu li sinjali għal-riklami u ħajkolli nħallikom. Pero di Grazzi, musta grazzi. tiqaf hawnhekk. Inħallu ftit żgħira żmien oħra u nerġgħu nintaqgħu, nerġgħu niddiskutu għax jekk forsi jkun hemm xi ħadd wieħed jew tnejn minnkom li tridu tibdew xi ħaġa. Għalikom infuskom u ma tagħmilix għal ta' ma' ġembek jew għax għal dik jew għax għallu. Jiena kull ma nagħmel nagħmlu għalija nnifsi xejn mu faċli imma xejn mu daqshekk diffiċli. Prosit. Jiena ngħid għalik u għal min tħobb. Għax inti bla ma trid, jekk jiena nista' nkompli nkun servizz għal ħadd ieħor għax saħħti għadha tajba għax nista' nwasslu l-emmulaw, għax għandi enerġija biex nisimgħu il-paċenzja flok ma niżvoga fih niżvoga fl-exercise. Tajba, di